Il-lumġejna fir-raħal pittoresk u sabieħ tal-imġar ta' Malta. Dan ir-raħal huwa raħal rurali fejn fih insibu kampanja sabiħa u l-agrikoltura fl-aqwa tagħha. Hawnhekk l-imġar jista' jgħid u jiftaħar li jgawdi minn veduti spettakulari u mill-isba, speċjalment fuq ix-xaqliba tal-ġnejna u tal-ippija. Barra minn hekk il-raħal tal-imġar għandu diversi mkejjen ta' interess ukoll. Apparti l-arkitettura sabiħa tal-Knisja Parrokjali tal-Imġar, fl-Imġar insibu ġawra importanti oħra tal-arkitettura, it-tempji ta' Ħaġrat. Dawn it-tempji jmorru lura għall-fażi inizjali tal-perjodu tat-tempji u maw fost l-eqdem binjiet li nsibu fuq wiċċ id-dinja. Dan jurina li d-nies ilha tgħix għal eluf ta' snin f'dal-inħawi. Għalmaġġi li għattilkom fil-programm tagħna meta nżuru dat-tip ta' postijiet, il-fażi tat-tempji ta' Malta hija fażi twila ħafna. It-tempji tagħna damu jiżviluppaw u jintużaw għal madwar 2000 sena sħaħ. Għandek il-parti tal-bidu, l-parti inizjali li fiha insibu l-iktar maqdes importanti dak tal-ġgantija ta' Għawdex, u mbagħad għandek il-fażi tan-nofs fejn insibu ħaġar ilmu tempji oħrajn, u l-fażi tartiva fejn insibu ħaltar xien u li poġew taħal saflin. Hawnhekk f'ta' Ħaġrat ninsabu fil-perjodu tal-bidu, iġifieri, it-tempju ta' Ħaġrat huwa ekwivalenti mat-tempju tal-ġgantija ta' Għawdex. Ma' dawn iż-żewġ tempji mbagħad insibu dak ta' Skorba li huwa tal-istess perjodu li jinsab ftit il-bot minn hawnhekk propju fiż-żebbieħ, insibu partijiet mill-Imnajdra u partijiet oħra mferxin l-emmulaw fil-Gżejjer Maltin. X'in id-differenza bejn il-fażi inizjali u l-fażi tan-nofs? L-ewwel tip ta' tempji li bdew jinbnew bdew jisiru jew aħjar bdew jintużaw il-blat li dawn in-nies kienu jsibu mferrex blat maqtuħ b'mod naturali u b'hekk jibnu bih. Allura meta tħares lejh, speċjalment il-ġgantija hija l-iktar eżemplari ċar ta' dan it-tip ta' bini. Taraħ donnu ħajt ta' sejjieħ enormi, jiġifieri għandek ġebel li ma fihx forma maqtuħ kif ġiġi, maqtuħ b'mod naturali u jitpoġġa fuq xulxin li se qed tibni ħajt tas-sejjieħ. Fil-perjodu tan-nofs, il-ġebel beda jinħadem, jiġifieri beda jinqata u jingħata forma. Mbagħad il-fażi tardiva beda jiġi maqtuħ iktar elaborat u iktar dekorat. Meta wieħed iħares lejn il-kumpless ta' Ħaġrat jinnota li l-ġebel tiegħu huwa fl-istat naturali. Għalkemm jidhru xi ġebliet minnu li setgħu inħadmu biex tqiegħdu f'posthom, però fil-maġġoranza tiegħu dan it-tempju għandu l-partijiet tiegħu huma magħmulin minn ġebel li għandu qtuħ b'mod naturali, blat li kien mferrex u tpoġġa f'post wieħed biex jibnu bih. Meta wieħed jagħti daqqa tajn lejn li nsibu fil-Gżejjer Maltin, mal-ewwel impressjoni jinnota li huma kollha simili ta' xulxin. Però meta mbagħad tibda tifli sewwa il-binijiet tagħhom, tibda tinduna li hemm għalkemm hemm somiljanza hemm ċertu differenzi bejn tempju ieħor u kważi kull tempju għandu xi ħaġa li tispikka li tpoġġih fi klassi għalih. Hawnhekk fil-każ tat-tempju ta' Ħaġrat insibu xi ħaġa partikolari li ma nsibuha fl-ibda tempju ieħor fil-Gżejjer Maltin. Il-faċċata ta' dan it-tempju hija faċċata li kemm xejn hija kavata forma ta' nofs tont bħal ma nsibu f'tempji oħrajn, ġifieri meta inti toqgħod hawnhekk fil-bib tinnota li l-faċċata ħirġa l hemm u ħirġa l hawn. Dik hija xi ħaġa komuni u nsibuha fit-tempji kollha. Li ma nsibux fit-tempji l-oħrajn huwa l-fatt li quddiem l-entratura prinċipali insibu dan it-taraġġ. Taraġġ magħmul minn megaliti li għandek tliet tarġiet.
Normalment fit-tempji l-oħrajn kollha għandhom pjanura biss u ma jeżisti l-ibda taraġġ quddiem l-entratura tat-tempji. L-unika wieħed li għandu dan it-tip ta' taraġġ huwa proprju dan it-tempju ta' Ħaġra. U dik hija xi ħaġa li tagħżel il dan it-tempju mill-oħrajn. Għalkemm fil-kumpless kif għattilkom huwa simili tal-oħrajn, però din il-ħaġa hija unika tat-tempju ta' Ħaġra biss. Ħalma ġili għattilkom meta minna żjarat fit-tempji, it-tempji tagħna huma magħmulin minn kmamar pjuttost ċirkolari. L-ewwel forma ta' tempji kienet dik li bl-Ingliż ngħidula trifoil, jiġifieri tliet kmamar, waħda wara, faċċata tal-entratura u żewġ kmamar laterali fuq il-ġnub. Biż-żmien imbagħad kienu jżidu tnej oħra fuq quddiem. U hemm fil-każ ta' ħaltarxien li għandek tnej oħra jerġa' quddiem, jiġifieri fuq il-ġnub għandek sitti kmamar. Fil-każ ta' hekk ta' Ħaġra huwa minn tal-bidunet, allura t-tempju għadu bit-tliet kmamar, jiġifieri għandek abside dik in-naħa, oħra din in-naħa u oħra tonda warajja. Xi ħaġa li pjuttost singolari f'dan it-tempju hija li l-parti ċentrali ta' dawn it-tliet kmamar għandha dal-ispeċi ta' bank jew tarġa kwadrata fih. Fit-tempji tagħna pjuttost kollox kien ikun attont il-fatt li għandek xi ħaġa kwadrata hija xi ħaġa wkoll singolari għal dan it-tempju. Xi ħaġa interessanti hija li t-teorija tal-arkeologi hija l-fatt li l-kmamar kienu jkunu msaqfin bispeċi ta' kopla, ġifieri l-ġebel kien jibqa' jisporġi bil-mod il-mod il-barra sakemm jagħlaq. Il-parti ta' fuq ma nistgħux ngħidu kien xi kollha injam jew inkella xi tip ta' xorok tal-ġebel, però jidher ċar mit-tempji kollha li dawn il-kmamar kienu jkunu magħluqin. Però kważi kulħadd jaqbel fuq il-punt li l-parti ċentrali bħal di kienet tkun mikxufa. Hawnhekk kien fejn kien il-post fejn kien jitqabbad in-nar. Mela allura jekk inti kont qed tqabbad in-nar hawnhekk, bil-fors ri tikollok in-nofs miftuħa x'inkella d-duħħan kien jifga l-kmamar l-oħrajn. Ħaġa oħra li tixhed li hawnhekk seta' kien il-post fejn kien ikun mikxuf huwa l-fatt li l-art hija pavimentata, għandek ġebel li qed jiksi l-art. Fil-każ tal-kmamar l-art kienet tkun tal-ħamrija. Ovvjament hemmhekk jekk kien imsaqqaf, l-art ma kienx se tixxarrab bl-ilma u għalhekk ma kienx se jkun hemm tajn. Hawnhekk jekk kien mikxuf bil-fors kienu jkollhom jattu l-art bil-ġebel għax inkella kien ikollhom ħafna tajn. Dawn huma kollha teoriji tal-arkeologi, però ħafna minnhom mill-arkeologi jaqblu fuq din it-teorija. U aħna nistgħu nikkonsidrawha bħala xi ħaġa li fil-fatt setgħet kienet realtà. Meta tilkom li hemm differenza bejn l-ewwel fażi, il-fażi tan-nofs u l-aħħar fażi, din id-differenza tidher f'ħafna aspetti, anke fit-tip ta' ġebel li jintuża biex jinbnew it-tempju. Dan it-tempju huwa minn tal-fażi tal-bidu kif għattilkom għalhekk il-ġebel tiegħu huwa ġebel arkaik, ħafna ġebel li huwa maqtuħ b'mod naturali, huwa magħmul kollu minn ġebel tal-qawwi. Fil-każi iktar tardivi wara dan it-tempju insibu fejn fil-waqt li l-qoxra ta' barra kienet tkun magħmula minn ġebel tal-qawwi biex tiflaħ l-elementi, il-qoxra tal-ġewwa kienet tkun magħmula minn ġebel tal-franka biex bekk kun tista' tiġi skolpita u dekorata, xi ħaġa li narawha manifestata sewwa fit-tempji ta' ħaltarxien. Però f'dan il-każ hawnhekk qed naraw il-ġebel tal-qawwi li kien jintuża fuq ġewwa wkoll. U meta naraw dan il-ħajta l-kemm fuq dimensjoni ħafna iżgħar, ifakkarna fit-tempju tal-Ġrantija li l-ħitan huma magħmulin b'dan il-mod, però huma ħafna ikbar minn hawnhekk. Barra minn hekk hawnhekk għalkemm minn dejjem kien skopert, ġifieri qatt ma kien mirdum kompletament taħt il-ħamrija, però xorta saru numru ta' skavja u minn hawn ħarġu ħafna affarijiet interessanti lilhom il-ġurnata qegħdin fil-Mużew tal-Arkeoloġija l-Belt Valletta.
U fostom, hawnhekk ħareġ il-mudell tat-tempjet ngħidu l mudell ċkejken li juri tempju kompletament u juri saħansitra s-saqaf tiegħu. U dik hija waħda mill-ikbar evidenzi li għandna li jien realtà dawn it-tempji kienu msaqfin. Ħaġa stramba li nsibu f'dan it-tempju huwa dan it-taraġġ li niżel minnu jien. Hawnhekk dan it-taraġġ insibuh fil-ħxuna tal-ħajt tat-tempju, ġifieri bejn il-qoxra ta' ġewwa u l-qoxra ta' barra. Ma nistgħux ngħidu b'ċertezza jekk ixi ħaġa oriġinali tat-tempju jew inkella xi modifikazzjoni li saret mal-modija taż-żmien. Però li nafu fi żgur huwa li fuq il-ġemp tat-tempju ġifieri din in-naħħa żviluppa jew kien diġà qabel l-imbenada ma nafux eżatt, però hawn kumpless ieħor ta' tempju. It-tempji tagħna mhumiex tempju singolari, pereżempju l-Ġrantija hemm żewġ tempji ħdej xulxin. L-Imnajdra hemm tlieta ħdej xulxin. Ħal Tarxin hemm tliet oħra li huma imdaħlin ġo xulxin u anke Ħaġar Qim għandu diversi modifikazzjonijiet. Hawnhekk l-istess għandek it-tempju prinċipali fuq din in-naħħa, però fuq din in-naħħa jidher fdal ta' tempju ieħor li huwa kemm xejn iżgħar minn da tal-ilaw. Ma nistgħux ngħidu dan it-taraġġ sar x'eżatt biex akkomoda ż-żewġ binjiet ma' xulxin jew inkella effett taż-żewġ binjiet waħda ħdej l-oħra. Però li nafu fi żgur li bħala taraġġ huwa xi ħaġa interessanti u li massiba fl-ebda tempju ieħor. Heritage Malta taħdem mill-qrib ħafna mal-Kunsill Lokali kif ukoll man-nista lokal li għandhom għall-qalbhom ħafna l-patrimonju kulturali u din is-sena wkoll għall-event ta' Festa Frawli Heritage Malta se tiftaħ it-tempijiet ta' ħaġrat għall-pubbliku għall-ġurnata sħiħa. Il-prezz se jkun ta' euro biss u s-sejt ħajkun miftuħ bejn l-10 ta' filgħodu u l-erba ta' wara nofsinhar. Ħajkun hemm guided tours mill-personnel ta' Heritage Malta li se jispjegaw tajjeb l-istorja tas-sit għall-pubbliku. Tajjeb nfakru wkoll li matul is-sena it-tempji ta' ħaġrat ikunu miftuħin it-tlieta l-ħamis u s-sibt mid-9 ta' filgħodu sa nofsinhar. Illum il-ġurnata Heritage Malta qiegħda tiftaħ dan il-post għal tliet darbiet fil-ġimgħa. It-tlieta l-ħamis u s-sibt. U hawnhekk jidħlu numru limitat ta' viżitaturi għal sempliċi raġuni li l-post mhux daqshekk kbir allura ma jiflaħx ammont ikbar ta' nies fl-istess ħin. Barra minn hekk Heritage Malta ħadet ħsieb ukoll li mad-dawra tal-ħitan ta' dan it-tempju tagħmel diversi pannelli ta' informazzjoni bil-Malti u bl-Ingliż biex dak li jkun meta jiġi hawnhekk ikun jista' jifhem aħjar u jitgħallem ħafna iktar fuq dan il-post. Għalhekk inħeġġiġkom li meta tkunu fl-inħawi ta' l-imġar tiġu żżuru dan it-tempju, t-tempju ta' ħaġrat u tefa' ta' ġebel għall-bogħod minn hawnhekk hemm it-tempju ieħor ta' skorba li jinsab fiż-żebbieħ li huwa koll limiti tal-imġar. Aħna ġejna fit-tmiem ta' din id-dawra li għamilna f'dan it-tempju ta' ħaġrat illum. Minn hawn ser inkomplu bil-programm Malta u li l-imminna u nkomplu nitgħallmu iktar.